Filwaqt li l-Gvern kiseb 1,600,000 doza ta' vaċċin minn fornituri varji u kien imwiet provvista ta' 10,000 vaċċin fil-ġimgħa, il-miri mħabbra mill-Ministeru għas-Saħħa dak li għandu x'jaqsam mat-tilqim huma diżappuntanti għall-aħħar. Hekk intqal fi stqarrija maħruġa mill-Assoċjazzjoni Medika Maltija fejn fakret li sa issa madwar wieħed minn kull 10 frontliners ingħata l-ewwel doża tal-vaċċin, filwaqt li l-Gvern diġà għandu 19,000 vaċċin li jinsabu qiegħda fil-freezers. Bi programm ta' tilqim organizzat kif suppost il-professjonisti kollha fil-qasam tas-saħħa jistgħu jingħataw żewġ dożi fi żmien 4 ġimgħat. Barra minn hekk tkompli l-assoċjazzjoni, it-tobba qed jgħidu li jkun hemm bżonn 3 snin biex titlaqqam il-popolazzjoni kollha jekk il-Gvern se jibqa' jimxi mal-mira tiegħu ta' 5,000 tilqima fil-ġimgħa. Mal-istqarrija tagħha l-mam ippubblikat ukoll il-kalkoli tagħha. Biex jitlaqmu 6,000 frontliners f'żewġ dożi fi żmien 5 ġimgħat, il-Gvern irid jagħti 2,394 tilqima fil-ġimgħa, inkluż ħdutu festi. Biex tlaqqam il-popolazzjoni kollha ta' Malta, 500,000 persuna u tnaqqas it-tfal b'żewġ dożi fi żmien 5 xhur, il-Gvern irid ilaqqam 5,333 persuna kuljum, jew 37,331 tilqima fil-ġimgħa. 70% ta' dan li l-perċentwal tal-popolazzjoni mlaqma li twassal għal herd immunity, il-Gvern irid jagħmel 3,733 tilqima kuljum, jew 26,131 tilqima fil-ġimgħa. Numri ferm il-bogħod minn 5,000 fil-ġimgħa li qed jipproponi l-Gvern, għaldaqstant il-mam qed tħeġġeġ biex ikun hemm programm ta' tilqim aktar intensiv minn dak propost.